Is-sibt filgħodu sar taħriġ għal persuni li jixtiequ jibdew jagħmlu fostering ta' tfal bejn l-4 u 12 sena. Bit-taħriġ jiffoka fuq il-programm My Backpack li qed ikun applikat f'diversi pajjiżi Ewropej. Dan il-programm li ġie ddiżinjat mis-social worker Bev Van Sloten joffri mekkaniżmu ta' għajnuna tfal biex fl-aħħar mill-aħħar jifhmu jadattaw aħjar għal ħajja ġdida il-bogħod minn dik li kienu jafu minn ta' età żgħira. Net News kellem ma' membru tan-National Foster Care Association, John Role, li kien fost dawk li ħadmu biex jittella dan it-taħriġ għal numru ta' persuni u spjegalna aħjar l-importanza ta' dan kollu. L-idea ta' training biex ngħinu lit-tfal jesprimu l-emozzjonijiet tagħhom meta jkunu għaddejjin minn dawn l-esperjenzi li jimxu mid-dar tagħhom perkażu fejn ikollhom jinqalgħu mill-familja naturali u jimxu in a foster home jew inkella in residential care. Ħafna drabi jew sfortunatament ġieli jkollok każijiet fejn mhux darba biss jimuvjaw. Waqt dan it-taħriġ minn barra li ġiet spjegata l-importanza tal-fostering, saret ukoll prattika ta' kif wieħed għandu jitkellem ma' tfal biex ikun assigurat li ma ssirx aktar ħsara. Fil-fatt, dawk preżenti ntalbu jimmaġinaw jpoġġu ruhom f'sitwazzjoni li kull tifel u tifla foster jgħaddu minnha ħalli jifhmu aħjar kif ħossuhom. Iżda xi tfisser verament ta' tfal li jkollhom jgħaddu mis-sistema ta' foster care? Huwa xi ħaġa fejn tagħti stabilità fil-ħajja tagħhom. It-tfal ma jistax ikun li għal ħajjithom ma jkunux jafu dan x'ħajġri minnhom. Role spjega wkoll wieħed x'jista' jagħmel jekk ikun interessat jagħmel fostering. Jiena nappella ħafna li jekk hemm persuni, familji li jridu jagħmlu dan it-tip ta' xogħol li mhuwiex faċli. Żgur jagħmluh jitlob f'kuraġġ. Aħna bħala assoċjazzjoni nissapportaw lil foster cares meta jkunu hemm, però min ikun interessat hemm l-aġenzija appoġġ li tipprovdi t-taħriġ u tipprovdi l-assessment u l-follow-up ta' dawn il-każijiet. Il-fatt li dawk li jkunu qed jagħmlu fostering jużaw il-programm My Backpack jgħin ferm li tfal jaddattaw hekk kif social workers u foster carers kellhom bla ma jridu jaqtaw ftit jew wisq mill-osservazzjoni tagħhom kawża tat-tixrid tal-COVID-19. B'riżultat li t-tfal ma kienx qed ikollhom sezzjonijiet ma' professjonisti biex joħorġu mill-esperjenzi trawmatiċi li għaddew minnhom.